Il-Ministru Manuel Malija saħaq li l-programm ta' ċittadinanza b'investiment se jkun qed jikkontribwixxi f'somma kbira li minna set gawdi Malta kollha. Sostna li dan huwa gvern serju, mhux fulan as arroganti u li u gvern li jisma. Il-Ministru għalli li għal kuntrarju l-Oppożizzjoni hija waħda distruttiva u konsistenti. fid dawt ta' dak li għamlet l-Oppożizzjoni fil jim li għaddew, il-poplu Malti jinsab imweġġa. Imma l-poplu Malti staħa weġġa' meta jara ħutu Maltin bħalu imorru fora internazzjonali jivvutaw kontra il pajji stess. Il-ministru Malija għalli pajizi uħra vvutaw kontra Malta għaxħarsu lej l interessa ta' pajizom u fakkar kif pajizi bħarren Unit, Spanja, Franza u l ġermanja ta' ub-medja ta' 116.000 ċittadinan fl-2011. Tkellem ukoll dwar l-immigrazzjoni irregolari u għalli l-gvern ġabat ma' 380 immigrant li l-Istat Uniti tul din il-leġizlatura. Zitt jajt li Malta rnexxi l dan is suġġett il-fuq fl-aġenda tal-Unjoni Ewropea u li sa fl-axħar il-vuċi Maltija bditt tinstema'.